Il-lukanda Germa Palace li l-lum huwa bini abbandonatu dilabitat f'Witline kienet għalqet il-bibien tagħha f'April tal-2007. Il-Germa Palace kienet l-unika lukanda ewlenija fin-nofsinhar tal-pajjiż u l-għaluq tagħha ħalla vojt kbir fis-settur turistiku, partikolarment fil-lokalità ta' Witline. F'One Breakfast, Mario Calleja, sindku ta' din il-lokalità qal li ristoranti f'din il-lokalità ħassew sew l-għaluq ta' din il-lukanda li kienet tattira numru sinifikanti ta' turisti. U awtomatikament daw meta qed jibbukjaw bed and breakfast, il-flus tagħhom żejdelhom se jmorru jfittxu fejn jeklu barra. Is-sabeħ tiegħu kien meta inti għandek 5 bitruħ kuljum illi filgħaxija wara ġurnata li jkunu marru esploraw Malta tagħna, u bat joħorġu mill-lukanda biex imorru jfittxu fejn jieħdu serata tajba jieklu flimkien. U hemmhekk titara r-restaurants tagħna illi għalmenu kieku kulħadd kien jiġbor 12-14 il-turist minnhom daw, għalmenu bdew is-serat. Il-kellim ewlieni laburista għall iżvilupp sostenibbli fin-nofsinhar ta' Malta, Silvio Parnis, qal li mhux aċċettabbli li fin-nofsinhar tal-pajjiż ma jkunx hemm lukanda ewlenija. Fin-nofsinhar ta' Malta, fin-naħa t'isfel ta' Malta, nistgħu nibqgħu naċċettaw illi ma jkollokx lukanda illi fl-aħħar mill-aħħar iġġiblek ix-xogħol għan-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta u anke għall-kummerċ. Jekk wieħed jistaqsi da ma ngħidux xejn imma jekk wieħed jistaqsi Witline u hawnhekk hawn is-sindku jista' naħseb jikkonferma li meta tkellimna ma' tal-ħwienet jgħidulek illi kif waqgħet il-ġerma in-negozju naqas bl-aktar mod allarmanti. Parnis saħaq li n-nofsinhar tal-pajjiż għandu potenzjal kbir x'joffri lis-settur turistiku Malti. Fl-istess diskussjoni ħasemmu wkoll is-sindku ta' Marsa Xlokk Edric Mikallef li tkellem fuq id-deċiżjoni meħuda mill-Bord tal-Mepa fl-aħħar jiem biex ikun hemm estensjoni fi żmien ta' meta għandhom isiru t-testijiet bil-heavy fuel oil fil-power station. Alright, nifhmu l-pożizzjoni tal-konsulent li ttawwal iż-żmien, però anke meta wieħed jara l-atteġġament kif kien fil-Bord tal-Mepa kien li speċi hija d-deċiżjoni nippruvaw ma neħduhiex hekk jista' jkun aħna.